Bejn 12 u 30 ta' Diċembru fil-Park tal-Familja f'Marsa Scala se jsir villaġġ tal-Milied b'attivitajiet għall-familja kollha. Ix-xogħol għall-ewwel edizzjoni ta' Christmas in the Park organizzat minn Parks Malta diġà beda biex il-park jinbidel villaġġ mimli attivitajiet għat-tfal, divertiment u xogħol bl-artiġjanat. Se jinħolqu wkoll diversi żoni għall-logħob, mużika u divertiment, ikel u attivitajiet oħra marbuta mal-perjodu tal-Milied. Il-Ministru Mirjam Dalli ħabbret inizjattiva li fiha se jinħolqu dekorazzjonijiet tal-Milied mill-ħaddiema ta' Parks Malta li se jkunu jistgħu jinxtraw b'donazzjoni b'Risq-Listrina. Permezz ta' Christmas in the Park fil-Park tal-Familja F'Witilajn ser ikollna numru ta' attrazzjonijiet biex nattiraw dawk il-persuni li jridu jiġu hawnhekk fil-park igawdu żmien il-Milied, jaraw l-attrazzjonijiet li jkollna għal dawn il-ġranet fejn jistgħu jidħlu mingħajr ħlas imma fl-istess ħin ikunu qegħdin igawdu u jieħdu sem propju magħna f'dawn il-ġranet tal-Milied anki b'numru ta' attivitajiet li ser ikunu qed isiru. F'ambjent aċċessibbli u sigur, il-pubbliku mħeġġeġ jattendi dan il-villaġġ tal-Milied bejn il-5 ta' wara nofsinhar u l-11 nofs ta' filgħaxija. Fi-13 ta' Diċembru li hija festa pubblika, il-park se jkun miftuħ ukoll f'dawn il-ħinijiet.